l-għu għadjena najdu, nasib l-iktar ħagġa li fuqa li l-kristjanizmu kellu kontribut li l ta’ kollettiva tal-ponent, għandu ħafna regoli li għamlu sens. Xinu intrinsikament ħazin fl-ideja li tkun għej? Għalfej għallamatu matu. Mela d-dej u f-soċieta fej aħna neżaltaw ħafna dak li tħoss. Li dak li tħoss isir l-identitatijak. Mela Bħal per eżempju tħossok miġbut ħafna li għalla u sir Kristjan. Per eżempju. Sanna, għan eżempju jħor li għakta relevanti għal dak li fuq s li għetni t dwaru. Jena, jekk jena kelli daw kont nistrag il-ġibdit li l-istess. Um, jena, bazzikament, għalu li inti mandek xċans biex tkun eterosessuali, xaħġa um, ħazina bil-motta kifet t-identifika u issa mal-lum jekk ti tgħix kuntent u tever ti tajt li inti gej u tever. Issa jiena għażil trotta differenti għad stenna le. Jiena billi għandi u ġibdit, ma jfissirx li jiena m'għandix ċans biex inkun eterosesswali jew li hemm xi ħaġa ħażina bl-identità tiegħi u issa ridni hu identità ġdida ta' gej. Jekk jiena ma rridix fint, mal ma lfejn ma fis-sens. Inti jgħatli li. Dio, le, ma naħseb, għal Inti min mindu skoprejt li inti gay, Li, sorry, fi sens. Mindu skoprejt. Ma, minefield. Ma, mindu skoprejt li inti miġbut li l-irġil. Sa meta sebt il-Kristu, Kristu enek, bximu għat un bat speċan artikola uċit fi telep. dawn il-ġibdiet. Inti xtaqt li tkun gay jew dejjem Ah, kem li minix. Dejjem ċħatta dil ħaġa Ifim li jiena nemmen li jiena imxejt mal kurrenġon Jena Jiena skont l-unika ħaġa li kont naf dak iż-żmien. L-unika ħaġa li kont nafija, li lek inti tħossok hekk, mela inti hekk u tit tagħmel hekk. Imma ħle minkejja kultant inti sorry, tintawel. Imma kajja li inti tħossok hekk u trid tagħmel iktar fil-font minn dak il-ħsieb huwa jiena ek u dil ħaġa toġobni u ma toġobniex. Orret, prosit, mela, qabel ma kelli l-esperienza ta' Kristu, jiena kienet toġobni dik il-ħaġa u qatt ma maġinajt li bat Fint u mbagħad laqisni baħt bil-ġibdit tiegħi u da, mela jiena rid imur f'dik id-direzzjoni. Ġidem kont komdu bil fat li inti qed tmur ma' rġiel, qed toħroġ ma' oħra ma tantx kont komdu, ħana u kif naf, kik kont komdu, kont imur fuq me messiri, un kellem ma, pa, jiena għat nħossek kek u imma dejjem ħbejta, għalli ħbejta. Sinjal illi jiena kont skomdu, kont tibżalli u meta kont meta dik xena kont fil f'moħħok. Xkont taħseb li kien sejkun il-ġudizzju tal-ġenituri? nemmen li kienu ħaj jacċettawni jħobbun għax ġej minn familja diċenti ħafna. U missiri u koll taċertu professjoni, allura nemmen peress li ħadem u barra minn Malta ħafna snin għandu mandux mentalita maluqa. Iġifiri kont nafli ħan iġim il-uħ. Pero, xorta wahda ma meltiex, għalija kienet ċaġa skomda, u um, għalek jena ma tanħares l-għura najt imma jena xorta jisni marittiex dik il-ħagġa xkiku so. rritni ċelebraħħa kont najda l-familja tijaj. Għarru għakinem inkongruenza mekk u Grazzi ta tal-li ta t l-podcast, grazzi l-daw kolla li d edin fuq il-Patreon t għana minnar dax daċxol ma jistax jisir aktar minnek jek inti taħseb dan kollu li jatna mlundu bximot valu li u għasijewi fħajitkom inħedġiċkom titlu fuq il-Patreon t għana li huwa patreon.com slash John Mallia Tatu l-kontributtakom minnaħat għana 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 li għana sejrin għasmat għana